Eżis. Hello, kif intom? Jina Clara Topajdi. Din il-ġimma hija ġimma tal-ktieb u kelli kieku qed imur l-iskola kelli ħafna skejjel li kont se mmur induru naqralhom xi ħaġa mill-kotba tad-Demolitz, jew anka l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. Imma minħabba il-COVID-19 kollha kemm aħna qegħdin id-dar. Jiena wkoll għalliema ili ħafna d-dar bħalkom mit-13 ta' Marzu. Nimmissi ħafna l-istudenti tiegħi, nimmissi ħafna l-kollegi tiegħi tas-Sixth Form, jiena nagħlem il-Junior College, nimmissja l-lezzjonijiet tal-Malti. Ma m'hemmx tagħmel, ir-regoli bħalissa huma li noqogħdu d-dar, qed naqra ħafna, qed nikteb ħafna u qed nibqa' għaddejja bil-lezzjonijiet. Fil-fatt illum l-ewwel ġurnata qed nirrekordja dan il-filmat fl-ewwel ġurnata ta' skola wara l-vaganzi tal-Għid. U hekk speċjali għalikom għall-iskejjel li kont se nżur u anke skejjel oħra li forsi jixtiequ jgħaddu messaġġ ta' kittieba dwar il-kitba. L-unika ħaġa li xtaqt ngħidilkom hija biex ma tinnervjawx wisq f'dawn il-mumenti ta' skiet u maqfulin ġewwa, pruvaw kemm jista' jkun użawhom u utilizzaw il-ħin tagħkom billi taqraw ħafna u anke tiktbu. Żommu djarju, jien inżomm djarju wkoll fi żmien il-coronavirus. Nipprova nikteb xi ħaġa żgħira kuljum, kull filgħodu u ġieli anke kull filgħaxija skont l-avvenimenti li jkunu ġraw dik il-ġurnata. Ħanaqralkom żewġ biċċiet. Illum għażilt waħda mill-tielet ktieb ta' Saver Demolitz li jismu jissokta il-każ tal-aħwa Saver Demolitz, l-aħwa maqtuwax fil-verità ta' Saver u Ludmilla Demolitz, għaliex Claudio mhuwiex parti minn din l-istraġi li joħloq Saver, u għażilt biċċa li toġobni anke għax fakritni fid-donuts fil-bambaloni nsejħilhom hawnhekk għax tant hekk għandi aptit nikol xi ħaġa tajba. Mhux għax m'iniex nikol imma ili ħafna ma nikol bambalona. U anke għaliex f'din il-parti l-istudenti tfal irritornaw lura l-iskola, xi ħaġa li aħna għalissa mhux ħanagħmluha. Imma allura billi noħolmu ftit u nimmaġinaw ftit għaliex le. Mela ħanibda bid-Demolitz u mbagħad inkellimkom ftit wara fuq Zanzan Kelma wkoll. Wara li fuq l-aħbarijiet iddikjaraw li ħadd m'għandu jibża minn Saver, reġgħu bdew imorru l-iskola. U kollox beda jirritorna għan-normal. L-għalliema kienu entużjasti u tfal tant kienu ddejqu d-dar li kellhom enerġija ta' barra minn hawn. Kulħadd kien kuntent u kulħadd beda jinsa lil Saver bil-mod. Għaddew ftit iktar xhur. In-nies daħlu fir-rutina tas-soltu għavolja Saver kien għadu ma nstabx. L-investigazzjonijiet kienu bdew imajnaw xi ftit. Imma r-ritmu fi frulli reġa' beda jibbaqbaq sew. Ir-rieħa ta' bamballoni friski reġa' bdiet tinxtam kull filgħodu kmieni, rieħa li taqsam qalb kulħadd. Rieħa tfuh iktar mir-rieħa tal-fjuri u tas-siġar biż-żgħar. Rieħa li toqgħod tinkik sa ma tmur tixtri bamballona tal-ġamm, taċ-ċikkulata jew tal-krema u tikolha qabel tmur l-iskola jew ix-xogħol. Il-ħwienet bdew jiftħu bħas-soltu. Joħorġu l-kartelluni tagħhom bl-aħbarijiet tal-ġurnata, ix-xemx daqqa tistaħba daqqit oħra titfarra l-ġimellisa tagħha fuq is-siġar u l-fjuri, fuq it-twieq imbexqa tan-nies u t-tfal ma baqgħux jitlajjaw fis-sodot u bdew iqumu b'ħeġġa kbira għall-iskola, anzi iktar kbira minn qatt qabel. L-għodwiet kalmi sikta ħinja ħlif għal-ħsejjes tal-ħobsi qarmek taħt is-snien u bokli tal-basktijiet tal-iskola jinfetħu u jingħalqu skont il-bżonn. L-għaxijiet kalmi wkoll. Jistennew dik iż-żiffa ħelwa biex jisfnu magħha. It-toroq notfa. Dejjem. Il-ġonna miżmuma tajjeb. L-iskejjel mimlija erf, stejjer u somom maħdumin kollha tajbin. Min jaf kemm bħali intom tixtiequ terġgħu tmorru lura l-iskola.
mhux vera. Imma li se jkollna noqogħdu b'dawn l-affarijiet, nispera li llum xorta għandkom lezzjonijiet normali online. U nispera li dan il-filmat jaslilkom f'din il-ġimgħa tal-ktieb, ftakru din il-ġimgħa dedikaw ftit iktar minn ġimgħa oħra forsi għal kodba favoriti tagħkom bil-Malti. Nixtieq naqra l-aħħar ħaġa minn Demolits. Il-kodba ta' Demolits huma magħrufin ħafna għall-Limerikki. Forsi intom titħajru tikbu Limerikk ukoll. L-ewwel ktieb, il-każ kważi kollu tal-aħwa Demolits, hawnhu għandu dan il-Limerick fuq wara, għandhom ħafna mill-Limerikki fuq ġewwa, imma din il-ħarsetta, il-blurb, hija din li ħanaqralkom issa. Arrej, waqt li taqra dal-ktieb, żgur li jgħadilek xi ħsieb biex toqgħa l-iskola ħatifra u tola u daqshekk is-serjajjat fil-bieb. U l-Limerick tat-tielet ktieb forsi nħeġġilkom ftit lilkom ukoll tikdbu xi Limerick dil-ġimgħa. U hekk spiċċa l-każ ftit dubjuż Bludmilla u Saver il-Pompous, jekk għadek ma bdejtx u l-paġni ma fletx, qed ngħidlek, Saver, diżastruż. U dawk kienu 2 mit-triloġija ta' Saver Demolits. Imma nixtieq qabel ma nagħlaq dal-filmat inkellimkom ftit fuq l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma ta' Deborah Abela. Deborah Abela għandha ktieb ieħor ukoll li bnieħa l-Malti jiena u li jen Ellul jismu Teresa, ktieb inkredibilment sabiħ dwar din it-tifla li titlaq minn Malta fi żmien il-gwerra u temigra lejn l-Awstralja. Dak kien l-ewwel ktieb li qlibna ta' Deborah Abela u issa dan l-aħħar qlibna Zanzan Kelma li sar anke wkoll Malta kompetizzjoni sabiħ ħafna li qed tagħmel laqda tal-Malti. U hija kompetizzjoni dwar kif u kemm taf tispelli. Sewwa, u jien ħanibda bl-ewwel biċċa mill-ktieb. L-ewwel kapitlu. Kull kapitlu kif se taraw għandu aġġettiv jew verb jew kelma tqila u anke xi tfisser dik il-kelma. Imbeżza. Hawnhekk qed nurikom kif tispellija, imma fil-verità għandhom ukoll tkunu tistgħu tilagħbu jekk jiġu f'idejkom dan il-ktieb din il-logħba u tprovaw taqtaw kif tispellu ċertu kliem bħal India Wimple. India Wimple kienet taf tispelli ħaġa tal-għaġeb. Kull nhar ta' ġimgħa fl-għaxija hi u l-familja tagħha kienu jitgezzu quddiem it-television fid-dar żgħira tagħhom f'Jungabilla bil-piġama biex jaraw l-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. India kienet tadura lill-familja tagħha. Kienet l-iktar ħaġa importanti għaliha. Kien hemm huwa żgħir bu, omma, missiera u nanna Flo. Nanna Flo mhux dejjem kienet tgħix magħhom. Bdiet toqgħod magħhom minn dik id-darba li waqgħet u kisret ida waqt li kienet qed tagħmel mossa speċjali u mimlija entużjażmu tal-yoga. Ma rriditx talli dara fejn kienet għexet man nannu għal iktar minn 40 sena. Damet iġibhom bi kbar, is-sabat taqajja ma' kull pass li tagħmel u tirrepeti l-kelma bara. Sem kienet tasal tajt kelma ħażina nanna Flo. Imma malajr indunat li kienet ħafna iktar kontenta mal-familja tagħha u t-tiżbit tas-saqajn u t-taparsi kliem ħażin waqaf. Kien il-ġimgħa u l-familja Wimple tgezzet quddiem it-television kif kienet tagħmel kull ġimgħa. Imma dik il-lejla kienet differenti, kienet il-lejla meta tibda l-istorja tagħna. Kienet il-lejla tal-gran finali tal-ispettaklu stupend Zanzan Kelma. U kienet ukoll il-ġurnata li bidlet il-ħajja tal-familja Wimple darba għal-dejjem. India u bu intefgħu minn tulhom fl-ard b'gedumhom fil-pali ta' jdejhom. Il-mama, il-papa, in-nanna Flo u Ernie trassu fuq is-sofan ta' warahom. Il-mama u l-papa u nanna Flo kienu umani, imma Ernie kien statwa kbira ta' bulldog li nanna Flo kienet insisti li tieħdu magħha kull fejn tmur. U l-familja twaqqala u ċ-ċalart bil-mistħija. Mhux talli Ernie kien tqil ċomp, imma kienu koll ikraħu għaxu kellu l-vizzju sfortunat li werwer it-tfal iż-żgħar. Fuq it-television kien hemm tifla ċkejkna b'nokli suwed joqomsu. Bħalqa miftuħ beraħ qisha għadha kif ħadet qata kbira. Kien jisimha Katerina. Wara xhur ta' round Zanzan Kelma madwar il-pajjiż kollu kien fadal biss 2 kontestanti. Katerina kienet waħda minnhom u ħalqa kien miftuħ beraħ għax l-avversarju tagħha kien għadu kif spella l-aħħar kelma tiegħu ħażin. Resaq fil-ġenb biex xengi rasu Katerina resqet wara l-mikrofonu.
kienet tidher żgħira ħafna f'nofs il-palk prinċipali tas-sala tal-kunċerti ġewwa t-Teatru tal-Opra ta' Sydney. Ħdejn l-arkati tas-saqaf din it-tifla kienet tidher daqs nitfa'. Ħadet nifs twil fuq wiċċha kellha espressjoni tal-biża' qisha se taqa' minn fuq xi muntanja għolja ħafna, u mhux tifla li sempliċement se tibda tispelli. Ġisimha kienet jirtwat, in-nukli jiċċaqalqu, kien tassew mument ta' biża'. Il-kamera daret fuq il-ġenituri tagħha li kienu fl-ewwel fil-lira, missiera qollha żewġ swaba kbar. Omma qollit idejha bi swaba msarbin. Katerina deret ħadet ir-ruħ xi ftit, imma mbagħad reġgħet deret qisha kienet qiegħda fuq dik il-quċċata ta' dik il-muntanja. Ftit il-bot minna il-leq bid-dawra ta' fuq il-palk kien hemm it-trofew tal-ispettaklu stupend Zanzan kelma. Jekk tispelli tajjeb il-kelma li miss, ir-rebbieħa tkun hi. U trofew ikun tagħha. Is-sala tal-kunċerti waqgħet f'silenzju li waħxek mal-preżentatriċi Filomena Sprite ħejjiet ruħha biex taqra l-kelma li miss. Filomena kienet ilha tagħmilha ta' preżentatriċi uffiċjali iktar minn kemm kellha żmien Indja. Xara kien issetjat pulit, imtella fuq rasa b'mod perfett, qisu xi ġelat. Li għadu kemm ħareġ mill-magna. Kienet dejjem tilbes il-bisja affaxxinanti u tkakkel għoljien tant li Indja kienet tinkwita li xi darba tagħodha l-wiċċa. Ma qatt ma ġarek. Filomena Sprite kienet qed iżomm karta ċkejkla bitwifer ta' subajja ħomor nar quddiem xuftejha ħomor daqshom. Fuq il-karta kien hemm miktub dik li x'aktarx kellha tkun l-aħħar kelma tal-kompetizzjoni. U Filomena lisnet b'attenzjoni kbira. Imbeżza! Aġġettiv li jfisser nervuża, inkwetata, kemm xejn aġitata. Jekk nużaf sentenza nista' ngħid it-tifla kienet imbeżza mill-aħħar kelma tal-gran finali ta' Zanzan kelma. U jiena ħaniqafaw l-ewwel biċċa mill-ewwel kapitlu ta' Zanzan kelma huwa kapitlu interessanti, huwa l-ftuħ ta' romanz interessanti ħafna. Ħanaqralkom ukoll il-ħarsetta ta' wara li hija kuraġġuża. Għala tistgħu timmaġinaw din Indja Wimpel x'tifla hi. Aġġettiv qalbiena bla biża' x'aktarx ma taqta' qalba minn xejn. Kellha tieħu deċiżjoni kuraġġuża biex tiffaċċja l-biżgħat tagħha. Tkompli l-ħarsetta ma ħanalikom hawnhekk. Nixtieqilkom ħafna qari sabiħ din il-ġimgħa tal-ktieb. Ħafna wkoll kitba u ibqgħu ġewwa. Saħħiet.